Wasanna fl-aħħar ġurnata tas-sena 2018 dan huwa l-aħħar Infrastructure News għal din is-sena. Kienet sena mimlija xogħol, imma xogħol li wassal għal toroq verament sbieħ u rotot anke alternattivi. U fil-fatt li se nagħmlu fl-episodju tal-lum huwa li se nurukom bej wieħed u ieħor dak kollu li sar din is-sena. Ħammorru għax hemm ħafna xi jsir. Tlaqna. Sena ta' xogħol kienet u nmedukom illi sena d-dieħla ħajkollna ħafna u ħafna iktar xogħol. Mela s-sena tajba minn naħa tad-Danosan minn Infrastructure Malta kif ukoll tinsewx like jew inkella subscribe fuq il-YouTube channel. Inselmulkom is-sena tajba u s-suqux jekk ħadd iġorbu u bil-maqlub.